Waqt it-tnedija tal-Pride Awards tħabbar li l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Euro Pride Valletta 2023 se tonora persuni li ddistingwew ruhom f'Malta u f'pajjiżi oħrajn foqsma differenti billi taw spinta li drittijiet ċivili tal-komunità LGBTIQ+ u taw servizz eċċezzjonali lil nies b'orjentazzjoni sesswali differenti. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg ħabret li l-pubbliku se jingħata l-opportunità li jagħżel ir-rebbieħ tal-People Choice Award fejn se jkunu nominati 3 persuni permezz ta' votazzjoni li tibda fid-29 ta' Awwissu u se tagħlaq ftit ġranet qabel jitħabbru r-rebbieħa tal-premijiet. Fit-12 ta' Settembru fil-Pride Village fi Pjazza Tritoni se jkunu imħabbra ir-rebbieħa. Il-ġurija se tagħżel ir-rebbieħa f'7 kategoriji oħrajn li jinkludu awards bħal dik għal Transcendence in Artistry għal aktar persuna li permezz ta' forom differenti tal-arti tat kontribut għal kawża tal-komunità LGBTIQ+. Buttigieg saħqet l-premijiet li se jingħataw u maturija ta' għarfien u apprezzament tal-ħidma ta' persuni li jkunu għamlu iktar minn dak li normalment huwa mistenni minnhom biex ikattru r-rispett, l-aċċettazzjoni, id-dinjità u l-imħabba bejn u lejn il-persuni LGBTIQ+. Matul ċartijiem tal-Euro Pride ser ikollna numru ta' attivitajiet differenti illi jolqtu sezzjoni differenti ta' soċjetà tagħna sabiex inkomplu inwasslu il-messaġġ ta' ugwaljanza mill-qalb. Il-President tal-Allied Rainbow Communities, Maria Zoppardi, qalet li huma sodisfatti bil-Pride Awards għax iservu ta' opportunità għal rikonoxximent li mimxi mod ikun għamel jew qed jagħmel differenza fil-kisba ta' drittijiet favur il-komunità LGBTIQ+.